Kważi 430,000 turist żaru pajjiżna fix-xahar ta' Wissu. Da ħareġ minn ċifri tal-NSO li kkonfermaw kif Awwissu kien l-aqwa xahar għas-settur turistiku lokali fl-istorja. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li kien hemm żieda ta' 57,600 turist meta mqabbel ma' Wissu tal-2023 l-aħħar sena rekord. Il-maġġoranza tat-turisti li ġew f'pajjiżna fix-xahar imsemmi kienu dawk ta' taħt l-24 sena u warahom isegwu dawk li għandhom bejn 25 u l-44 sena. L-akbar swieq tat-turisti f'pajjiżna kienu dawk ġej mill-Italja, mir-Renju Unit u Franza li ammontaw għal aktar minn 53% tat-turisti kollha li waslu fostna. Minn barra hekk f'Awwissu li għadda, in-nefqa tat-turisti f'pajjiżna kienet tot għal aktar minn 480 miljun euro li tfisser żieda ta' aktar minn 22 miljun euro meta mqabbel ma' sena qabel. Meta wieħed iħares lejn l-ewwel 8 xhur tas-sena jinnota li f'pajjiżna waslu aktar minn 2 miljun u 400,000 turist. Din tfisser żieda ta' kważi 420,000 turist meta mqabbel mal-istess perjodu sena qabel. F'dan il-perjodu kien hemm żieda wkoll fin-nefqa totali li laħqet l-410 miljun euro. Dan hekk kif in-nefqa tat-turisti sa' Wissu kienet ta' aktar minn 2 biljun euro.